Wasalna fil-31 jum, ġifieri qegħdin allura fil-5 ġimgħa minn 7 ġimgħat, mixja ta' 49 ġurnata li Alla stess għalinna biex noddu u naslu għal-festa ta' Pentekoste. Festa illi qatt ma wafqet tiġi ċċelebrata, fil-fatt anke jekk naraw littri ta' Pawlu, ħafna kwotazzjonijiet jindikaw li l-Apostlu Pawlu kien għadu qed iżomm din il-festa, kien għadu qed jiċċelebra din il-festa anke ħafna snin wara l-mewt ta' Jaxua, għaldaqstant dan jwaqqa dak kollu li ħafna jgħalmu illi llum m'għadniex taħt il-liġi tal-Alla u m'għadniex għalfejn niċċelebraw dawn il-festi. Kif qed nagħmlu kuljum aħna tal-Komunità Malta Messenika, kuljum qegħdin intellaw skrittura, nitkellmu ftit fuqha ftit minuti sabiex nippreparaw ruħna spiritwalment għal dana il-jum qaddis. Ma ninsawx li Pentekoste huwa jum qaddis. Jiġifieri festa li Alla iddikjara hija tiegħu mhix ta' xi poplu, mhix tal-poplu ta' Iżrael, mhux ta' xi knisja partikolari. Hija waħda mis-seba' festi li jissejħu il-festi ta' Alla, il-festi tal-Mulej, u aħna ordnati biex dakinhar niltaqgħu flimkien bħala komunità nfaħru l-Alla bil-kant, bit-talb, inqimuh, nistudjaw il-kelma, nagħmlu fellowship u nqattaw il-ġurnata fil-preżenza ta' Alla mingħajr dak kollu li d-dinja tipprova titfalejna biex tipprova tfixkilna f'din il-mixja. Għaldaqstant il-jum tal-lum il-31 jum f'din il-mixja għandi skrittura mat-Vanġelu ta' Mattew. Mattew kapitlu 13 ħanibda l-ewwel minn 24 sa versi 30 u jaqraw nekkara. Ġibilhom parabola oħra u qalilhom: is-saltna ta' smewiet tixbaħ lil wieħed raġel li żara żerrija tajba fl-għalqa tiegħu. Iżda x'kien in-nies kienu reqdin, ġie l-għadu tiegħu żera s-sikrana qalb il-qamħ u telaq. Meta mbagħad il-qamħ nibet u ħareġ iżbul, tfaċċat ukoll is-sikrana. Resqu l-qaddejja fuq is-sitt tal-għalqa u qalulu: Sinjur, int mhux żerrija tajba żrajt fl-għalqa tiegħek, mela is-sikrana minn ġiet? Iżdu qalilhom: dil-biċċa għamili li xi għadu tiegħi. Triġu mmorru niġbruha qalulu l-qaddejja. Le, qalilhom, għax intom u tiġbru s-sikrana għandkom nejn taqraw magħha l-qamħ ukoll. Erħulhom jikbru tnejn flimkien sal-ħsad. Meta mbagħad jasal il-ħsad ngħid lill-ħassada: iġbru s-sikrana l-ewwel u orbtuha qatta għall-ħruq. Imbagħad qiegħdu l-qamħ fil-maħżen tiegħi. Iktar l-isfel versi 37 u sa 39 Jaxua jkompli jgħidilhom hekkara u weġibhom: dak li jiżra ż-żerrija tajba huwa bejn il-bniedem. L-għalqa hija d-dinja. Iż-żerrija tajba huma wlied is-saltna. Is-sikrana huma wlied il-ħażin. U l-għadu li żaragħha huwa x-xitan. Mela qed naraw minn din l-iskrittura li huwa Alla dak li jiżra, u meta qed ngħidu jiżra, iż-żerrija tal-kelma t'Alla hija l-kelma t'Alla, iż-żerrija hija l-kelma t'Alla, għaldaqstant iż-żerrija hija t-Tora dik li nsibu miktuba fl-ewwel 5 kotba ta' Mosè fejn dejjem naqraw u Alla qal u Alla qal u Alla qal. U dik hija iż-żerrija li Alla żera f'din id-dinja, il-kelma tiegħu biex aħna nimxu magħha. Min huma dawk li qegħdin jitfgħu din iż-żerrija mad-dinja kollha? Il-kredenti. Alla għażellilna biex inkunu anzi nistgħu ngħidu anke dik iż-żerrija. Ferrixna mad-dinja kollha biex inkunu nistgħu inwasslu il-kelma tiegħu mad-dinja kollha. Alla huwa dak li żerana f'din id-dinja. U il-fatt li żerana f'din id-dinja jistenna minn għandna ħsad kbir fl-aħħar żminijiet. Nafu li jrid tiġi jum il-ġudizzju u nafu li ħajkun hemm il-qamħ dawk li huma tajbin u s-sikrana dawk li huma ħżiena. U Alla qed jistenna minn għandna li nipproduċu ħafna minn dik il-qamħ. Irridu noqogħdu attenti imma li waqt dan il-proċess ma nispiċċawx ninqalgħu mas-sikrana.
Għadna kif rajna Joshua stess qed jgħid versi 37 sa 39 illi dak li żera din is-sikrana huwa x-xitan. U aħna lkoll nafu li x-xitan kapaċi, is-xitan huwa makak u kapaċi jikkopja dak li jagħmel Alla. Ma jistax joħloq imma kapaċi jikkupjah. U meta qed ngħidu kapaċi jikkupjah iqarbu ħafna lejn il-verità. U hawnhekk fejn ħafna kredenti jridu jgħodu attenti. Għaliex ħafna huma dawk illi qegħdin jinqabdu ma' din is-sikrana. Fil-fatt naraw kif anki minn dina il-parabola is-sikrana titħallat mal-qamħ. Tista' titħallat mal-qamħ jista' jkun forsi mill-eruq. Illa li xkun hemm l-eruq taħt l-art u jaqbdu waħda fl-oħra, allura meta taqla s-sikrana ħataqla wkoll il-qamħa u għal-daqstant Jexua qed jgħidilna ħalluha hemm taqla wiexa lissa. Jista' jkun ukoll li inti ma tistax tarafhom sakemm għadhom qed jikbru. Meta għadhom qed jikbru s-sikrana u l-qamħa huma kważi l-istess u għal-daqstant tista' waqt li qed taqla s-sikrana tkun qed taqla wkoll il-qamħa. U għalhekk fejn irridu noqogħdu attenti, irridu noqogħdu attenti li ma ninġarrux ma' ħafna tagħlim li insibu jiġi mgħallem mad-dinja kollha illi jixbaħ il-verità, jixbaħ il-kelma t'Alla. Imma aħna qed ngħidu f'dawn il-programmi li rridu nikbru, rridu nimmaturaw, rridu nkunu aħna il-bieraħ għamilna programm interessanti fejn għadna rridu nsaqsu. Ejja ħalli insaqsu lill-Alla jekk aħniex mixjin fil-verità, jekk aħniex verament qed nimxu ma' dak li hemm miktub, jekk Alla qed jgħidilna biex nżommu pereżempju s-seba' festi. Inti qed issaqsih il-Alla jekk illu m'għadhom xogħdu dak is-seba' festi, mhux jgħidlek l-allim spiritwali tiegħek, imma x'qed jgħidlek Alla u biex tkun taf x'qed jgħidlek Alla tittaqra l-kelma tiegħu. U fil-kelma tiegħu jekk ħanitkellmu pereżempju fuq is-seba' festi, Alla qalilna li daw iridu jibqgħu jiġu iċċelebrati minn ġenerazzjoni għall-oħra. L-ebda l-lim spiritwali, l-ebda kap, l-ebda mix-xejn ta' xi knisja m'għandu dritt u m'għandu l-awtorità jgħid li llum dawk m'għadniex niċċelebrawhom. U hawnhekk fejn hawn il-ħażin, hawnhekk fejn jibda issa jitħallat il-qamħ mas-sikrana. Hawnhekk fejn irridu noqogħdu attenti, imma la ġara darba ma nistgħux neqirdu dana il-qerq, il-kelma hawnhekk Alla sejjaħlu ħażen, ġara darba ma nistgħux neqirdu dan il-ħażen minn madwarna, tajjeb mhux minn ġofina, qed ngħid minn madwarna. Ikollna inħalluh jikber. Inħakkolna ħalluh jikber sal-aħħar, sakemm Alla fl-aħħar jiġi biex jagħmel il-ġudizzju tiegħu u kif rajna stess Jexua jaf min huma il-qamħ, jaf min huma s-sikrana. Il-problema tagħna hija din. X'ser nażlu? Ser nażlu li ħaninqabdu mas-sikrana u nispiċċaw immorru ninħarqu? Jew ser nażlu li nikbru fil-fidi tagħna fil-kelma t'Alla f'dak li Alla qed jgħid, illi nkunu obbedjenti għal dak li Alla qed jgħidilna u nipproduċu il-frott. Għaliex fl-aħħar mill-aħħar l-iskop taż-żerrija dak hu. L-iskop taż-żerrija huwa li tagħti il-frott. Jekk aħna Alla żarana f'din id-dinja, allura qed jistenna minn għandna li nagħtu il-frott. Ejja noqogħdu attenti xi frott qed inkabru. U nerġa' ngħid illi l-frott li Alla jridna nipproduċu huwa dak li hemm miktub fil-kelma tiegħu. Alla jaf minnu l-qamħa jaf minnu s-sikrana. Għaldaqstant ejja ħaniddeċiedu li nażlu li nimxu ħajjitna bħala quliet is-saltna kif eżatt isemmi wkoll anke Jexua f'din il-parabola. Ejja ħankunu quliet is-saltna u nipproduċu frott għas-saltna. Ejja noqogħdu attenti li ma niġux imqarqa bit-tagħlim. Ma nistaqat nieqaf nagħmel enfasi ta' x'jirdu nagħmlu biex nikbru spiritwalment. Ħalli naqraw nistudjaw il-kelma t'Alla, ejja naraw Alla x'qiegħed jgħid. U meta naraw Alla x'qiegħed jgħid ejja nkunu obbedjenti għall-kelma tiegħu. Bħalma nagħmel dejjem ħanalaq dana il-programm
f'talba qasira Mister Qaddis Alla tagħna Sultan tagħna, Kreatur tal-Univers niġu qoddimek Mulej u nirringrazzjak Mister Qaddis illi inti oġbok tisseparani Mulej minn massikrana. Nirringrazzjak tal-kelma tiegħek Mulej illi hija dawl għar-riġlejja u li permezz tagħha jiena nimxi fi triqatek u nista' nipproduċi frott għas-saltna tiegħek. Mulej talba tiegħi hija li tmexxini il-bot mill-ħażen, Mulej mexxini il-bot minn dak it-talim qarri. Iftaħ li għajnejja Mulej, iftaħ li qalbi għall-verità, urini x'inhi l-verità, urini x'inhu t-talim qarri Mulej illi qed iġielna ninqabdu mas-sikrana Mulej u fl-aħħar nispiċċaw ħafna jispiċċaw jistgħu jinħarqu ma' dik l-istess sikrana. Mulej għallimni kif nipproduċi il-frott għalik, frott għas-saltna tiegħek, għallimni Mulej nkun dixxiplu sod u utli għas-saltna tiegħek. Nirringrazzjak Mulej li permezz tal-kelma tiegħek inti tmexxini. Jiena permezz tal-kelma tiegħek nemmen Mister Qaddis illi minix iddestinat għal ħruq imma biex nagħmel il-frott fis-saltna tiegħek. Għaldaqstant Mulej nofrilek dina it-talba f'isem ibnek, is-Situ s-Salvatur tagħna, Jexua il-Messija, il-Prinċep tal-Paċi, ir-Re tar-Rejiet għall-glorja tiegħek. Amen. Sakemm nerġa' narakom fi programm ieħor għada ħbib tiegħi f'isem sħabi ta' Malta Messjenika insellmelkom.